kollhom f'lewn il-borra, f'Malta l-borra ma tantx tkun il-milied tagħna speċjali eġġa jfawwar l-istaġun. Hawn il-bjuda faċli ssiba fil-kampanja mur preċis, ġilju jfewwaħ mal-gladjoli fil-widin bukket narċis. Milied speċjali mill-qalb Maltija, din l-art ta' wardu slim ma' kull imkien, messaġġ ta' paċi, ta' ħbiberija, din festa tal-Malti Ġesu bammi. Tasal barka min tas-sema wara s-sajf ta' San Marti, dak iċ-ċitru jfur fil-ġonna, l-arġluni u mandolin. Kull ma tara f'Etjopija anke n-nies kollhom tbissi bix-xewqat lill-ħbieb u l-qraba dawk ġirien